Il-ġurnata ta' tnejn immarkata bit-traġedja f'Buġibba, il-mewt ta' Ingliża ta' 66 sena li jerqet wara li kienet qed tgħum fl-inħawi ta' dawret il-Gżejjer, każ li seħħ għal ħabta tan-nofsija. Ma li ġew infurmati l-pulizija marru immedjatament fil-postu mill-ewwel stħarriġ irriżulta li xi persuni kienu lemħu lil mara wiċċa l-isfel fl-ilma wara li sabet ruħha f'diffikultà waqt l-awm. Nies li tkellmu ma' Net News qalulna li l-mara kienet tinsab ftit il-barra miż-żona dedikata għall-awwiema. Persuni li kienu fil-viċin u lifeguards tellaw lil mara mill-baħar u tawa l-ewwel għajnuna sakemm wasal tim mediku. Jirriżulta li l-lifeguards damu aktar minn 20 minuta jippruvaw jamministraw is-CPR iżda kien kollu għajxin. Il-vittma ġiet ċertifikata mejta fil-post u ttieħdet minn Buġibba bil-ħers sabiex issir l-awtopsja. Il-Maġistrat tal-Assa Lenard Karwana ġie infurmat bil-każ u ħatar inkjesta. Il-Pulizija għaddejja bl-investigazzjonijiet dwar dan il-każ.